L-għodwa tajba illum is-Sibt 23 ta' Mejju. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju immexxija minn Father Jimmy Bonnici. Nitolbu llum għas-saċerdoti Maltin u Għawċin, kemm dawk li jinsabu f'Malta, kif ukoll dawk li baqgħu fl-art tal-missjoni minkejja l-pandemija. Nitolbu għall-ħarsien tagħhom u li jsibu l-appoġġ meħtieġ kemm bit-talb u anke bgħinuna konkreta. Namlu il-kliem ta' Ġesu fl-Evanġelu tal-lum it-talba tagħna għalihom u għalina wkoll. Itolbu u taqilgħu biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Poplu li Alla kiseb, xandru l-glorja ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Alleluja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Inselmilkom jew flimkien nieqfu ftit fil-preżenza ta' Alla li jħobbna li jogħżna, nirringrazzjawh, nfaħruh u nħallu l-kelma tiegħu tmexxina. Kiju nibdew billi nintelqu f'idejn il-ħnina tal-Alla u nitolbuh jaħfrilna n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil li ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, l-Iben tiegħek qabel ma tela fis-sema oġbu iwiet l-Ispirtu Santu lill-Apostli, għamel li kif huma rċevew kull xorta ta' doni ħalli jxerdu t-tagħlim tas-sema, hekk ukoll aħna nirċievu minn għandek id-doni tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu, Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li għadda ftit ta' żmien f'Antokja, Pawlu telaq u qagħd idur minn post tal ieħor fl-art tal-Galazzja u Friġja, iwettaq id-dixxipli kollha. Wieħed ludi minn Lixandra jismu Apollu wasal Efesu. Kien raġel jinqala biex jitkellem u għaref fl-Iskrittura. Kien mgħallem fit-triq tal-mulej u kien jitkellem b'ħeġġa kbira u jgħallem fuq Ġesu, qatt li kien jaf biss bil-magħmudija ta' Ġwanni. Dan beda jitkellem bi qlubija kbira fis-sinagoga. Prixilla u Akwila semgħuh, ħaduh magħhom u fissrulu t-triq ta' Alla iktar bir-reqqa. Billi hu rid imur l-Akja, l-aħwa għamlulu l-qalb u kitbulu lid-dixxipli biex jilqawh. Meta wasal hemm bis-saħħa tal-grazzja li kellu, kien ta' għajnuna kbira għal dawk li kienu miegħu, għal dawk li kienu hemmnu. U bil-qawwa kollha kien jagħlaq ħalq quddiem kulħadd billi jurihom mill-Iskrittura li Ġesu huwa l-Messija. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien Alla is-Sultan tal-art kollha. Alla is-Sultan tal-art kollha. Popli kollha, ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej, l-oli u tal-biża' sultan kbir fuq l-art kollha. Ngħidu flimkien Alla is-Sultan tal-art kollha. Għax Alla s-Sultan tal-art kollha,
Annulu bis-sena għanja sabiħa, isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu, ngħidu flimkien Alla is-Sultan tal-art kollha. Jinġemgħu il-gbarat tal-popli mal-poplu ta' Alla u ta' Bram, għax ta' Alla huma l-kapijiet tal-art u floli fuq kulħadd, ngħidu flimkien Alla is-Sultan tal-art kollha. Ħriġt mingħand il-Missier u ġejt fid-dinja, se nerġa' nħalli d-dinja u mmur għand il-Missier. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tassew ngħidilkom kull ma titolbu lill-missieri f'ismi jagħtihulkom. Sa issa ma tlabtu xejn f'ismi, itolbu u taqilgħu biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan għedtulkom bit-tixbijat, għad tasal sija meta ma nkellimkomx aktar bit-tixbijat, imma bil-miftuħ inħabbrilkom dwar il-missier. Dakinhar intom titolbu f'ismi, ma ngħidilkomx li jien nitlob lill-missier għalikom, għax il-missier stess iħobbkom, billi intom ħabbejtu lili u emmintu li jiena ġejt mingħand Alla. Ħriġt mingħand il-missier u ġejt fid-dinja, se nerġa' nħalli d-dinja u mmur għand il-missier. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ftit ilu kont qed insegwi intervista ma' rabbi, kienu qed isaqsuh ukoll kif qed jgħix dan il-mument fejn ma jistax anke jiċċelebra t-talb mal-komunità tiegħu bħalma aħna wkoll ma nistgħux niċċelebraw fil-knejjes tagħna. Fost l-oħrajn minn barra li tkellem fuq kemm hija sitwazzjoni diffiċli, tkellem ukoll fuq l-opportunità li qed isib biex jinżel ftit iżjed fil-fond anke fis-salmi li jkun qed jitlob bihom. Jisu jkollu iktar ċans qed jgħid biex japprezza dak li s-soltu forsi ma kienx jagħti iktar ħin għalih. U naħseb li anke għalina minn barra id-dbatija ta' dak li qed ikonna nħallu warajna għal waqt biex inħarsu l-ħajja, jistax ikun hemm ukoll l-opportunità li napprezzaw ftit iżjed dak li s-soltu ma nagħtux kasu. Li xtaqt nissuġġerixxi llum jekk huwa li napprezzaw ftit iżjed permezz tas-silta mill-Atti tal-Apostli. Xiġifieri nkunu knisja. Għaliex kultant jista' jkun li noħdu l-affarijiet for granted u naħsbu li l-Knisja hija l-qassis u l-ħin li ngħaddu fil-Knisja, fil-knejjes. Jekk inħarsu lejn din il-komunità ta' żmien Pawlu, naraw tant affarijiet sbieħ li qegħdin jiġru. L-ewwel nett għandna lil Pawlu li qed idur minn post għal ieħor ikun qrib u għaliex biex isaħħaħ, biex iwettaq, biex jinkoraġġixxi. Hekk xogħlu mhux biex ikunu wiċċ-ċentru, imma biex iwieżen lill-oħrajn billi jkun qrib. Id-dettall narawh f'koppja. Għandna lill-koppja Priscilla u Aquila, hekk kif qegħdin jaħdmu bħala Knisja. Jinnotaw xi ħaġa tajba f'xi ħadd u jinkoraġġuha. Għandna lil dan Apollo raw li għandu din il-kwalità hekk jaf it-triq ta' Ġesu imma mhux b'mod sħiħ. Hekk li mill-ġdid jersqu qrib tiegħu isejħulu għandhom jitkellmu miegħu iktar fid-dettall fuq it-triq sabiħa ta' Ġesu, hekk u kif dik hija triq ta' Alla, hekk għalhekk jinkoraġġixxu t-tajjeb u jaqsmu minn dak li għandhom. Lejra toqtol, l-imħabba tħeġġeġ. Hekk u fl-aħħar nett l-aħwa jiġifieri l-insara kollha mhux il-qassis biss jew din il-koppja biss imma l-aħwa kollha jinkoraġġixxu lil Apollo li jrid imur band oħra. Jiftħu possibiltajiet,
jikdbu lill-insara l-oħrajn biex jilqawh. Dawn mhux biss jilqawh, imbagħad dan Apollo jgħin lilhom. Hekk araw li tinseċ ir-relazzjonijiet, mhux il-pika imma l-komunità. U fl-aħħar nett iċ-ċentru ta' kollox. Jekk hemm xi ħaġa li ma jħalluwix warajhom hija l-persuna ta' Ġesu, li Ġesu u l-Messija. Jekk jew nitolbu lil Mulej li anke dan iż-żmien anke ta' tbatija nibdluh fi żmien ta' profondità. Xiġifieri nkunu knisja, li nkunu qrib, li ninkoraġġixxu t-tajjeb, li nibnu komunità, li ċ-ċentru tagħha mhuwiex jien jew int imma ċ-ċentru huwa Ġesu, il-Messija, dak li jagħti l-ħajja. Fil-Vanġelu Ġesu inkoraġġina biex aħna nitolbu lill-Missier f'ismu, jekk huwa jagħtina dak li neħtieġu jew nitolbu l-ewwel nett għalina bħala Knisja sabiex nikbru fil-fidi tagħna fil-persuna ta' Kristu u nkunu komunità li ninkoraġġixxu t-tajjeb u nsaħħu r-relazzjonijiet. Nitolbu. Smana nitolbu Mulej. Nitolbu għall professjonisti kollha din is-sitwazzjoni tant dilemmi, tant deċiżjonijiet diffiċli li jridu hekk jieħdu li jaffettwaw tant nies. Nitolbu l-Mulej biex il-Mulej jagħtihom l-erf u l-prudenza ħalli jarfu jieħdu l-aħjar deċiżjonijiet għal ġid tal-komunità sħiħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk li qegħdin jaqtaw qalbhom fil-ħajja minħabba diversi raġunijiet u sitwazzjonijiet li għaddejjin minnhom. Nitolbu li jarfu l-preżenza tiegħek qrib biex twaslilhom l-għoża tiegħek. Nitolbu wkoll li jsibu nies li jieqfu magħhom u jarfu joħorġu l-kwalitajiet sbieħ li għandhom fihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal ħutna li jinsabu morda, li jinsabu fid-djar differenti, anke fid-djar tal-anzjani, dawk li qegħdin ibatu minħabba d-distanza għaliex ma jistgħux ikunu qrib għal dawk eżis għalihom. Hekk Mulej jagħti lil kulħadd is-saħħa u l-appoġġ li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-istudenti u għall-għalliema biex ikomplu jiżviluppaw dak li hu sabiħ u tajjeb u biex joħolmu kif dak ipoġġuh għas-servizz tad-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej inti taf x'hemm f'qalbna dak li għaddejjin minnu, nitolbuk biex tkompli tieħu ħsiebna, tisma' t-talbiet tagħna u takkumpanjana fil-mixja ta' ħajjitna permezz ta' Kristu Sidna. Amen. Nbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Alla l-dejjem. Nbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Nbirek alla l-dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Min idejk is-sagrifiċċju għat-tifjir u glorja ta' ismu
għal ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja Maqdisa kollha. Fit-tiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, għamel aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq, niżuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-altar u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew blena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku u l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Tolbuk tħenn għalina l-koll. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddissin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bħala wlied eżis ta' Alla l-missier jew nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni
Atina fit-tieba u l-ħdina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti jett l-apostli tiegħek inħallilkom il-paċi, nagħtikom il-paċi tiegħi, nitolbuk la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja ħen aħna li mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisaqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna ħanikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej nroddu ħajja lill-Alla.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ħlesejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik isma' talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Om Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfridna dubietna bħalma naħfuru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tielet misteru tal-glorja tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek kan fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfridna nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija ppreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek kan fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfridna nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija. Amen. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Teslim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla tlob għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw il-ħames misteru tal-fer. Meta Sittna Marija tilfet lil bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affridna dobietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja l-ewwa ta' matana, slima lik lilek ingħajtu, li xaħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt tal-muħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħnina. Urina war dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisa Marija Malla, kun jistħuqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affridna dobietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuq. jistrieħu fis-sliem. Amen. Litanija tal-Madonna, mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej, Kristu. mulej ħnina. Mulej ħnina.
Kristus mana, Kristus magħna, Kristu il-qattal btana, Kristu l-qattal btagħna, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, Imqazza Marija, itlob għalina, Imqazzom Alla, itlob għalina, Imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-Grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Sant, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rabta ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddissin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tar-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, għafrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħenna lina, talba lil San Mikil, San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek, jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. amen.
Ikun imbierek Alla, imbierek l-issem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-issem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Hekk naslu fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa u t-talba tar-Rużarju. Il-lejla fis-6:30 fuq TVM2 tixxandar Quddisa mis-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu f'Għawdex. Il-lejla wkoll fis-7 tixxandar Quddisa għaż-żgħażagħ fuq il-Facebook page u l-YouTube channel tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Għada il-Ħadd, festa ta' tluħ il-Mulej fis-sema, fid-9:30 fuq TVM2 l-Arċisqof Charles Scicluna jiċċelebra Quddisa mis-Santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa. Fis-6:30 mill-istess santwarju tixxandar Quddisa fuq TVM2 bl-Ingliż. Għal iktar informazzjoni żuru l-YouTube channel tal-Arċidjoċeżi ta' Malta u l-website www.knisja.mt fejn tistgħu issibu wkoll id-direttivi tal-isfijiet dwar il-Quddisa tal-funeral li ġew ippubblikati l-bieraħ miż-żewġ djoċeżijiet ta' Malta u Għawdex. Grazzi tal-li kontu magħna, il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Inselmilkom.